Il-kumpanija Microtech Medical Malta se twaqqaf l-operat tagħha f'Malta b'deċiżjoni li fost l-oħrajn se tfisser li se tagħti essenzjali l-96 ħaddiem tagħha. Il-Ministeru għall-Ekonomija ħabbar minnu fih it-twaqqif ta' task force bejn il-Gvern u l-General Workers Union li ntqal diġà tinstab diskussjoni diretta ma' numru ta' kumpaniji kbar f'Malta li qed ifittxu ħaddiema bl-istess ħiliet li għandhom il-ħaddiema ta' Microtech Medical. Dan beħsieb li tgħinhom isibu impjieg ġdid u tajjeb fl-iqsar żmien possibbli. Il-Ministeru għall-Ekonomija u l-General Workers Union waqfu wkoll helpline bħala punt ta' kuntatt tal-ħaddiema u anka għal kumpaniji li għandhom bżonn jimpjegaw. Il-Ministru Silvio Xkembris qal li l-Gvern ħares lejn dawn il-ħaddiema bħala 96 familja u għalhekk aħbar bħal din joħodha bdieqa u b'serjetà kbira. Tal-kelma li l-ħaddiema li mhux se jitħallew waħedhom f'dan iż-żmien. Il-Ministru Xkembri għamilha ċara li l-għeluq tal-kumpanija f'Malta m'għandux x'jaqsam xejn mal-kapaċitajiet li sejjaħ eċċellenti, id-dedikazzjoni jew il-kwalità tal-operat ta' dawn il-ħaddiema f'Malta. Kompla jispjega li l-għeluq huwa effett ta' ristrutturar dinji tan-netwerk ta' manifattura tal-grupp il-ġdid bilan li jaqdu l-produzzjoni f'faċilitajiet akbar li diġà jeżistu fl-Ewropa. Għalli dan l-iżvilupp qed inseħħ wara li l-grupp Amerikan ġigantesk Medline li ħaddem madwar 43,000 ħaddiem ħabbar ristrutturar tal-grupp Ecolab Surgical Solutions li ħaddem madwar 3,500 persuna. Fosthom is-96 ħaddiem f'Microtech Medical f'Malta. Fis-stqarrija il-General Workers Union ikkwotat li s-Segretarju Ġenerali Joseph Buġeja jgħid li l-priorità assoluta tal-Union bħalissa huwa l-ġid tal-ħaddiema. Għalli għalhekk il-Union għaddejja b'ħidma mal-Gvern u entitajiet oħrajn tikkomunika ma' numru ta' kumpaniji kbar f'Malta li qed ifittxu ħaddiema b'dawk l-istess ħiliet. Fost dawn kumpaniji ewlenin tal-manifattura f'Malta li indikaw domanda immedjata għal ħiliet li għandhom il-ħaddiema ta' Microtech.